Fl-ħar tliet snin ġew ingaġġati 119 l-infermier ġdid fir-residenza San Vincenz de Pol għal dan is-Segretarjat Parlamentari għad drittijiet ta' persuni b'dizabilita' u l ansjanità attiva b'reazzjoni għal konferenza tal ħabarijiet tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel li għalet li mhix kuntenta bil-mod kif qed timxi mal-infermiera t-tmexxija tar-residenza. Dwar dan tal-bulaqa ma' segretarju parlamentari Justin Karwana li minnaħa tagħha mill-ewwel aċċettat it-talba il Inti kolli l-amministrazzjoni ħadet mizuri medjati oħra skontri ċerka li saret fl-imkien mumn Fil-fat f-settembru ta' sena l oħra l-amministrazzjoni ta' San Vincenz da' Pol zidet sostanzjalment il-numru ta' care assistance fis-swali b'650 650 kuljum. Bek l-infermier għandhom aktarħin jikonċentraw fuq l-irwoli professjonali ta' -hom. Kien spjegat ukoll il kerers din f'San San Vincenz u ma kollha kwalifikati u jaddu minn proċess ta' skrutinju mis-sezzjoni tal-infermiera stess. B'tali mod li dawk biss li l-infermiera nfushom jiddikjaraw kompetenti jiġu ngaġġati. Intant il-Union il-mentatu koll li għet ikunem problema biex jittihet il-lif, għal-kem l-Amministrazjoni ta' San Vincenz de Paul għalet li l-istatistika turi li 98% tal-vacation leaf mitlup għet jħiġi onorat fil waqt li l-istad-lif jħiġi għonorat 100%.